Statistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, poġġiet lil Malta fil-quċċata tal-lista tal-pajjiżi Ewropej li fis-sena tal-pandemija żiedu n-nefqa soċjali. Meta mqabbel mas-sena ta' qabel il-pandemija, jirriżulta li Malta żiedet in-nefqa soċjali bi 28%. Din kienet l-akbar żieda fis-settur fost l-istati membri kollha. Wara Malta kien hemm l-Irlanda b'21% u Ċipru b'18%. L-inqas pajjiż li żied in-nefqa soċjali fis-sena tal-pandemija kien l-Iżvezja. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali FALZON qal li din l-istatistika tixhed id-deċiżjoni strateġika li l-Gvern li ma marx għall-awsterità imma investa fin-nies. Dak huwa jekk hemm bżonn xhieda konkreta ta' twemmin soċjalista li għandu valuri li ngħinu l dawk li huma fil-bżonn li ninvestu fin-nies tagħna u ċertifikat ta' ħidma li ma għamilniex biss fis-sena tal-pandemija. Għamilniha tul kemm ilna fl-amministrazzjoni tal-pajjiż. Fi żmien il-pandemija għamilna aktar. Lilin mill-għajnuniet bla preċedenti li nataw mill-Gvern Malti fil-pandemija li salvaw l-impjegi bħal Covid Wage Supplement, il-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali kellu 4 skemi umani oħra. Il-benefiċċji f'dawn l-iskemi sarfu fi 800 euro fix-xahar li l-kull min kien eliġibbli għalihom, ftit aktar mill-paga minima. Aktar minn 12,000 persuna ħadu bejniethom aktar minn 15 miljun euro f'dawn l-iskemi. Kien hawn il-persuni li għandhom diżabilità illi allura ġew meqjusa bħala vulnerabbli. Kien hawn ukoll numru ta' persuni li l-awtoritajiet tas-saħħa minħabba xi kundizzjoni kellhom ukoll ġew meqjusa li huma vulnerabbli. Kien l-persuni li spiċċaw qiegħda minħabba Covid u dik allura kienet it-tielet kategorija. U reba' kategorija u l-iktar waħda li kien hemm domanda għaliha kienet dawk il-persuni li ġew kostretti li jqogħdu d-dar biex jieħdu ħsieb lidhom minħabba li l-iskejjer kienu magħluqin. In-nefqa fis-settur soċjali minħabba l-pandemija żdiedet biljun u nofs euro. Dan seta' jsir għaliex Gvern Laburista ħadem baqal tul is-snin. Il-pakkett li ta' Malta, il-pakkett Malti, kien l-iktar wieħed effettivament ġeneruż u mhux fl-Ewropa biss, kien l-iktar wieħed ġeneruż fid-dinja. Ġifieri da mhux qed ngħidu aħna, mhux qed ngħidu jien, mhux qed jgħidu l-Gvern Laburista, qaluh il-John Hopkins University ta' Washington, Amerika. Il-pakkett kien iktar wieħed ġeneruż, jekk pereżempju nħarsu lejn pajjiżi oħra Ewropej, iktar b'saħħithom minna suppost. Bħal Franza hawnhekk hemmhekk kull ma ngħata forma ta' loan hawnhekk kienu forma ta' grants. F'kuntest ta' rata ta' qatt li baqgħet tonqos anke f'pandemija, il-Ministru spjega l-viżjoni għas-settur soċjali. Nibqgħu ninvestu fin-nies u nibqgħu fidili mal-valuri tagħna illi l-aktar li għandhom bżonn l-iktar li ngħinu. U kumplament nawguraw kull suċċess il kulħadd. Iktar ma jkollna nies b'suċċess, iktar konna biex ikollna soċjetà aħjar.